Kowlow! Ġifieri jekk toqgħod hekk. Sibtek close kwax fil-parapet u hekk. Għandek kelb? Le, m'għandix. L-uniku għef fit-triq ngħidlek. Kif ħatta? Daw kol għef mir-residenti li jidher li ħadha bi kbira ħafna. Lak xiftni. Ma dik il-verità. Għaw il-klieb, anka l-klieb nissemejna. Inselmulkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U din il-ġimgħa qegħdin l-imġar eżattament fi triq l-Aruna. Aruna. Twila, Kxiex? Twila triq. Għanorik minn fejn sa fejn trid? Fidejk. Minaw? Sem insomma. Vera żgħira. U fil-fatt ispiratna. Kowlow! Fil-fatt, spirajna ruħna biex namlu it-triq tagħna minn di triq, għaliex di triq għalkemm jisimha l-Aruna issa m'għadix sal. Sawa. Di triq ġiet ikkanċellata u qatt ma ġrat. Sari, triq il-kelb feroċi. Forsi nsaqsu lis-sinjur, isma'. Ħansaqsu. Mela inti wieħed mill-ftit Inti wieħed mill-ftit residenti li kontu toqgħodu fit-triq l-Aruna. Ekku. U ma tkomx. Le, issa anka. Ma dek toqgħod fl-istess dar. Fl-istess dar. Imma ma dekx toqgħod fl-istess triq. Eżatt. Femilna ftit. Rċivejna karta, ħabtulna l-bib, bitlulna n-numru, għalna issa minnum il-qoddim, għawek triq l-Amarozz, bil-numru 50. U kif qed tħossok li ma dekx minn triq l-Aruna imma issa sirt minn triq l-Amarozz? Bidlet li ħajti. Vera? Jaqgħu saret iktar feroċi l-kelba. Isnidet tikonna, imma interessanti hu l-ħaġa. Ħala distret elettorali bqajt l-istess jew varjali? L-istess. U għet issemmi d-distret elettorali. Ħammur nitkellmu ftit ma' sindku għax propju il-Kummissjoni Elettorali ħadet bil-biċċa tax-xogħol għal daqsxejn. Sindku, femna għaliex ġrad dil-biċċa xogħol. L-għonet merba. Merħba. L-ġar. Ma ġarawna n-nies qed tifhem imma ma jistgħux jifhmu x'ġara. Le, bażikament ġew tal-uffiċċju elettorali fejn jerċekjaw il-bibien, jaraw x'kollox hemm xi problemi. U għalluna ditri miex definita sewa, mħabba. Għawnek, bil-żajra. Qasaw 50 metru, xi? Kważi. Għena 50 metru. Għedin jiskiru s-sġerawna li tispiċċaw. Bat aħna tħanna għaf-l-istoria ħanaraw għalfejn kienu żewġ toroq. U x'kienet l-istorja, forsi morru ftit fil-passati? Skont il-pjan reġjonali, triq kellha tibqa' nieżla tal-dritta hawnhekk, tgħaddi ma' xifer. Għanek kien għaw sisa, kien għaw fl-antik barriera, u t-naqat matri il-ġulep. Għanek kien għaw ħarrub, għalek s-semmi il-ħarrub, u din kella t-naqat maħħa. Ġveri din kella tibqa nizla dritta l-isfel, u l-għamma rasti għafemme. Ġara xaħġa, nbidlu l-pjanijiet, nbidlu din il-housing estate għawnek, fejnaw mal-66 appartament, plus il-garaxijiet. U dil-bicċa? U dil-bicċa ġiet zaħira għawnek għali. Għawa, immaġinaw tajjeb illi bħalissa jena dej minn triq l-Aruna. Fil-fat jek t-nutaw il-numri ta' djar umma 5, 6, 7. Imma sawnek eżatt saġu dar fin-nofsek tiqaf nofs triq l-Aruna. U minnem tibda triq l-Amarozz. Ġifiri jek toqgħod hekk. Ara dan ħanajdlek, m'hemmx mod ieħor kif tispjega aħjar. Ejjew naqra lilhaw. Naqra law u waraw din il-letterbox. Mela kellhom jagħmlu żewġ numri. Wieħed huwa ta' triq l-Aruna u l-oħra hija ta' triq l-Amarozz. Imma mbagħad illum il-ġurnata dak ħajitla u ħajkompli għaddej ma' din in-naħa. Għandna residenti ieħor imorru nkellmuh? Ejja tlaqna. Kif kienet l-esperjenza tal-bdil ta' triq? F'tem ta' 10 minutes nżilt nixtri l-pjazza, sakemm tlajt insib nummer ieħor ma' letterbox. Tasik. Homeless minn hemm. Eżatt, homeless. Triqless. Bidlulna n-numru, bidlulna triq. Ma ta' raġuni għalfejn? Tagħmel sens minħat għax dik tiġi triq l-Amarozz u kif id-dur tiġi triq l-Aruna għas 50 meters. U deliveries u hekk kien ikollna problema xaqqasum nizzel Google Maps GPS mhux imniżla dil-biċċa. Allura just komplu triq l-Amarozz kollha kemm irid tagħmel sens għalija. U bidlulna n-numri biex ikomplu ma' dawk basically. Strettament intom kontu toqgħodu f'no man's land.
Hekk tiġi, eżatt. Naħseb dak iż-żmien konna homeless, issa ġejna residenti. U minn hawn appellaw li jekk jeġa jiġi tal-Google, issa ma jħawatx id-dinja. Dak tal-Google jiġib il-karozza u ġamel sfraġu, darba dak nitkellmu dan. Fuq is-sur Google, kemm qabad nies fit-toroq qed jiskartaw, ejja. Il-klib tal-Buddha, żiemel tal-parapett. Kif ħatta? Daw kol wieħed mir-residenti li jidher li ħadha bi kbira ħafna, kif ħatta? Għalli, bil-mod. U jekk għandek kurzita dwar x'inhi l-Aruna, din hija pjanta.